X'inhu huwa l-Maġisteru tal-Knisja? Ġilli nisimgħu xi saċerdot, forsi waqt l-omelija, jew xi kelliem waqt xi taħdita fiċ-ċentru parrokjali, jew nkella xi taħdita li nsemgħu fuq ir-radju u jsemmi l-kelma Maġisteru. U nistħajlek jgħid imma dal-Maġisteru x'ikun? U l-Maġisteru jgħid hekk, u l-Maġisteru jgħallem hekk. Il-kelma Maġisteru ġejja minn kelma sempliċi ħafna li tfisser għalliem. Magister tfisser għalliem bl-ilsien Latin. Issa il-Maġisteru huwa bil-kelma Maġisteru nifhmu l-irwol tal-Knisja li qiegħda tgħallem. Issa dan il-Knisja tagħmlu b'ħafna modi, tagħmlu kuljum, tagħmlu kull nhar ta' ħadd, tgħidlu waqt l-omelija nisimgħu tant tagħlim. Iva vera dik hija riflessjoni biblika permezz tal-omelija u jagħmilha s-saċerdot jew nkella diaknu. Imma l-Maġisteru formali huwa meta il-Knisja permezz tal-Papa u tal-isfijiet jgħallmu id-dottrina ġifier it-tagħlim li waslinna Ġesu Kristu u kif il-Knisja dan it-tagħlim komplet tiżviluppa tul is-sekli. Il-Knisja tul is-sekli għalmet ħafna, għamlu ċirkustanzi differenti, ġieli kien hemm tagħlim żbaljat u l-Knisja minn żmien għal żmien kienet tħoss il-bżonn li tgħallem li tfisser x'inhuwa żbaljat u allura x'inhuwa it-tagħlim it-tajjeb. U għalhekk fil-konċilji tal-Knisja, konċilji kbar laqgħat tal-isfijiet flimkien ma' xi esperti, kienu allura iwaslulna it-tagħlim veru. Imma anki il-papiet minn żmien għal żmien meta l-Papa pereżempju nisimgħu li ippubblika ġifieri ħareġ enċiklika, ittra enċiklika. Pereżempju l-Papa Franġisku milux ħafna snin li ħareġ ittra enċiklika dwar l-ambjent, Laudato Si. Jew meta papiet oħrajn ħarġu enċikliċi oħrajn fuq ħafna suġġetti dwar it-tagħlim soċjali tal-Knisja, dwar il-Madonna, dwar it-Trinità, dwar il-ħajja tal-bniedem illum. Insemmu l-Papa Franġisku għandu bħal papiet l-oħrajn ta' qablu dokumenti oħrajn tal-Maġisteru li jsejħu eżortazzjoni apostolika, din forsi kelma wkoll li nsibuha tqila. Xi tfisser eżortazzjoni? Qiegħed jeżortana, qiegħed iħeġġiġna. Qiegħed iħeġġiġna dwar xi ħaġa partikolari u apostolika għax ġejja mill-Papa li huwa l-Isqof ta' Ruma huwa s-suċċessur tal-Kap tal-Apostli ta' San Pietru. U il-papiet mela jgħallmuna il-Maġisteru tagħhom permezz tal-enċikliċi, eżortazzjonijiet apostoliċi u dokumenti oħrajn. Naturalment parti importanti tal-Maġisteru huwa meta il-Papa jiddefinixxi ġifieri jipproklama domma tal-Knisja. Din ma tantx tkun ta' spiss, imma ħansemmu eżempju li jifhmu kulħadd meta l-Papa Piju XII fl-1950 ipproklama id-domma li il-Verġni Mqaddsa Marija fit-tmiem ħajjitha ġiet imtella fis-sema bir-ruħ u bil-ġisem. Dik hija parti mill-Maġisteru tal-Knisja, hija domma tal-Knisja. U il-papiet u anki l-isfijiet fl-isfijiet flimkien bħala l-kulleġġ tal-isfijiet minn żmien għal żmien ukoll meta jkun qegħdin jgħallmu jaqblu flimkien fuq tagħlim importanti dak ukoll huwa Maġisteru tal-Knisja. Mela bil-kelma Maġisteru nifhmu it-tagħlim tal-Knisja. Ibbażat fuq il-kelma ta' Alla imma mbagħad sostnut minn dak li l-Knisja għalmet tul is-sekli.